finalment kunu iffortifikati fis-sit u fis-saħħa potenti tiegħu. Ilbsu l-armatura sħiħa talla ħalli tkun kapaċi tieqfu fermi kontra l-istrateġemmi tax-xitan. Għax it-taqtija tagħna mhix kontra d-demm u l-laħam, iżda kontra l-ħakkiema, kontra l-awtoritajiet, kontra l-potentati dinjija ta' dad-dlam preżenti, kontra l-forzi spiritwali tal-ħażen fl-imkejjen smewtin. Minħabba fek, ħudu l-armatura sħiħa talla sabiex tkunu kapaċi tirreżistu fil-jum il-ħażin. U wara li tkunu għamiltu kollox, tibqgħu fis-sod. Iqfu fermi mela billi tħażmu ġenbejkom bil-verità u tilbsu l-korazza tal-ġustizzja u xiddu s-saqajn bil-preparazzjoni tal-Evanġelju tas-sliem, ma kollox ħudu t-tarka tal-fidi li bija tkun kapaċi titfu il-vleġeġ l-imqabdin kollha tal-ħażin. Waqbdu l-elmu tas-salvazzjoni u s-sejf tal-Ispirtu li hu l-kelma talla. Permezz ta' kull tip ta' talb u petizzjoni itolbu f'kull żmien fl-Ispirtu u inviġilaw fih b'kull perseveranza u supplikaw għal-qaddisin kollha. U għalija, sabiex jingħatali d-diskors fil-ftuħ ta' fommi ħalli narraf bil-kuraġġ il-misterju tal-Evanġelju li għalih jien ambaxxatur bil-ktajjen. Sabiex filli nipproklamah nitkellem bil-konfidenza bħalma jeħtieġ li nitkellem. Dina l-kelma talla l-aħwa. Nitolbu. Mela il-ħadd li għadda l-aħwa bdejna biex ngħidu illi il-Ġesu fil-missjoni illi ġie inkarigat bija fil-li żarna f'din id-dinja li x-xitan rebaħ. Dinja kienet fil-ħażin imma issa Kristu rabat lil dan l-għadu tagħna u aħna lura llum il-ġurnata ninsabu bħala trofej tal-grazzja tagħha. Għall-akkwistati għalih x-xitan issa m'għandu ebda awtorità jew seta' fuqna bħala uli talla, konna vittmi tiegħu, konna iva, konna imjasrin għalih imma issa m'għadniex. Din hija l-affermazzjoni tal-fidi tagħna, fi Kristu Ġesu għandna r-rebħa. Fi Kristu sidna ninsabu salvi u vittorjużi. Ġwanni biex ifarraġ l-insara ta' żmienu meta kitbilhom qalilhom niktbilkom mis-sirjiet għaliex araftu lil dak li hu mill-bidu. Niktbilkom ġufnotti il għaliex libtu lil ħażin. Anke dawk li għadhom forsi mingħajr ħafna esperjenza fil-mixja kristjana tagħhom għadhom ġuvnotti. Ġwan qed jgħidulhom intom libtuh lil ħażin, libtuh lix-xitan. U allura ma nistgħux naffordjaw li niddubitaw il-qagħda tagħna fir-rebħa. Aħna rebbeħin, aktar minn rebbeħin permezz ta' Kristu Ġesu. Sidna emanċipana mill-jasar tad-dnub, mill-ħakma tax-xitan u ninsabu issa illiberati. Ġesu ġie xandar is-sena tal-ġublew fejn dawk li kienu fil-ħabs, fil-ktajjen, issa kisser il-ktajjen tagħhom u ħariġhom għad-dawl. Dawk li kienu jgħixu fil-wied ta' del il-mewt fuqhom żerna id-dawl tal-libertà. U għalhekk Ġesu nnifsu darba qal jekk liben jagħmilkom ħelsin, tkunu ta' bilħaq ħelsin. Kif tiddeskrivlek innifsek? Bħala ħieles jew bħala imjassar għal vizzi u għad-dnub u għax-xitan? Ġesu jgħid il-disċipli tiegħu huma ta' bilħaq ħelsin u allura noqgħdu attenti illi ma nimmankawx lil nfusna fil-konfront mal-għadu. Jekk aħna għadna qegħdin nġibu ruħna bħalli kieku aħna telliefa, bħalli kieku aħna m'hemmx tagħmel għax dgħajfin, le, fi Kristu aħna potenti fuq ix-xitan u l-weda hi kif smajna diġà li Alla qatt jaffeċ lil Satana taħt riġlejna. Ġesu diġà saħaqlu rasu il-rebħa sħiħa se tkun fir-ritorn tiegħu meta Alla iseħibna mas-Salvatur u nafġu lix-xitan taħt saqajna. Ġwanni jgħid illi dak li hemm jammar fina, min hemm jammar fina?
Spiritu Santu. Huwa ikbar minn dak li hemm fid-dinja. Huwa ikbar. Anke l-ittra tiegħu jikkonkludija billi jgħid aħna nafu ħafna Kristjan kollha kemm aħna, il-bnedmin kollha. Għandna mistoqsijiet li m'għandniex tweġiba għalihom vera, u nistgħu nistaqsu ħafna affarijiet, tweġiba ma nafux. Imma ħaġa waħda nafu, din nafuha qed jgħid Ġwanni, nafu, ċerti minnha. Illi kull min hu mwieled minn Alla ma jkomplix jitneb. Inti mwieled minn Alla, tista' tiċċekkja faċilment il-claim tiegħek hijiex valida jew le. Jekk inti għadek tipprattika dnub, ifisser li ma konvertejx mhux vera inti Kristjan. Nafu illi kull min hu mwieled minn Alla ma jkomplix jitneb. Iżda li mnissel minn Alla daw kollha li huma imweldin mill-ġdid u mdaħla fis-saltna tiegħu, dawn iżommu lilhom infushom u l-ħażin ma jmissomx. Ix-xitan m'għandu ebda claim fuqna. Kif ħanaraw, il-xitan għadu jipprova jittentana, jipprova jwaqqana u frattant ma jista' jagħmlilna ebda ħsara għall-eternità għax aħna il-miksubin tas-Salvatur Ġesu Kristu. Irridu nifhmu illi Ġesu illi xtrana b'demmu stess issa huwa l-interċessur tagħna, huwa l-avukat tagħna fuq l-emnija tal-missier u qiegħed jinterċidi għalina biex dak ix-xogħol mibdi fina jitwassal għal perfezzjoni tiegħu. Ġesu huwa l-interċessur tagħna l-qassis il-kbir illi anke meta kien fuq l-art talab għalina. Anke avolja konna għadna ma twelidniex, jafna l-imħabba tiegħu lejna hija mill-eternità u tibqa' sal-eternità. Fi Ġwanni 17 lill-missier jgħidlu ma nirrikjestax jew ma nitlobx illi inti tneħħihom mid-dinja iżda li żommhom mill-ħażin. Ir-rikjesti kollha ta' Ġesu peress li huwa l-qaddis tagħna jinstemaw dejjem. Dejjem. Kull talba li talab Ġesu lill-missier il-missier jonora. X'qed jitolbu hawnhekk? Mhux illi neħħina mid-dinja, le, għandna l-omor tagħna, għandna s-servizz tagħna x'nagħtu, u fil-frattemp Ġesu qed jgħid żommhom mill-ħażin. Ippreservhom mill-ħażin, qassishom mit-tnassis tax-xitan. Ovvjament mhux din xi ħaġa awtomatika, Alla jogħġbu illi jinqeda bil-fidi tagħna, dik il-fidi li tagħna, fis-Salvatur biex permezz tal-fidi aħna inkomplu niġġieldu mir-rebħa. Mhux għar-rebħa, diġà qegħdin fir-rebħa. Irid tkun tifhmu għadi. Diġà qegħdin ingawdu r-rebħa. Imma rridu allura niġġieldu mir-rebħa. Għax ix-xitan m'għaddab infurjat, inkurlat għax jaf li tellif, ħajkompli jinbixna. Ħajkompli jagħmel l-almu tagħna biex waqqana. U allura l-Iskrittura tgħidilna biex ma nkunux laxki jew traskurati fil-mixja tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu ma nistgħux naffordjaw illi nintelqu. Illi naħsbu li kollox se jiġi tajjeb fl-aħħar fi waqt nibqgħu għażiena, nibqgħu letarġiċi, le, rridu inkomplu nassu. Efesin 4 jgħidilna irrabjaw u frattant tidimbux. Tħallux ix-xemx tinżel fuq il-korla tagħkom lanqas tagħtu opportunità lix-xitan. Waħda mill-affarijiet kif nistgħu nagħtuh opportunità biex qabbad diffru magħna. Billi fl-għaxija immorru nortu u jkollna kwistjonijiet mhux riżolti mal-mara, jew mat-tfal, jew ma' kwalunkwe proxmu ieħor, inkunu għadna bit-tikketta kontra xulxin. Nkun qegħdin nagħtuh opportunità, nkun qegħdin nagħtuh il-wisa biex jitol. Jekk ix-xitan tħallilu il-bib imbexxa, x'taħseb li jagħmel? Ħajidħol. Pawlu qed jgħidilna litteralment tagħtuhx post lix-xitan. Tagħtuhx post. Ikklejmjaw ir-rebħa. Ir-rebħa hija tagħna. U allura rridu nassu lilna nfusna minn dik ir-rebħa. Irridu nkunu sentinelli. X'inhu sentinell? Huwa qassis. Ġesu kemm il-darba għalilna qassu u nviġilaw, qassu u jtolbu. Ma nistgħux nagħmlu bħad-dixxipli meta Ġesu mar fl-ort tal-Getsemani u mar jitlob. X'għamlu dixxipli? Tniesu u raqdu
fis-sija tal-kriżi, ma kinux kapaċi jisru ma' Ġesu imqar sija. Irridu nkunu sentinelli. Pietru, l-awturi kollha tal-Patt il-ġdid, kollha kemm huma minn eċċezzjoni. B'xi mod jew ieħor xi darba oħra, xi ftit jew wisq, jaċċennaw illi għandna dil-battalja kontra x-xitan u rridu naħssu kontra tiegħu. Pietru jgħidilna fl-ittra tiegħu, kunu sobri fuq l-allert. Bniedem sobri u ġifieri bniedem mhux fis-sakra. Bniedem fis-sakra ħajintelaq, ħajbda jgħid ċaċati, vera, bniedem fis-sakra mhux hu. Għaliex l-alkohol gerfxu. Irridu nkunu sobri. Nafu għalfejn qegħdin f'din id-dinja. Nafu f'liema direzzjoni mexjin. Irridu kunu qassa biex ħadd ma jfixkilna, ħadd ma jiżvijana. Kunu sobri fuq l-allert l-avversarju tagħkom, ix-xitan, jissajja bħal il-jun igargar, il-jun ifferoċjat. Il-jun tal-ġungla li jsib xi jsib ħajtertqu. Ifittex il xi ħadd biex jiddevorah, irreżistuh. Mela, mill-stand tar-rebħa rridu nirreżistuh. Sodi fil-fidi. Għalhekk għattilkom, Alla qed jinqeda bil-fidi tagħna. Kif aħna nesprimu fiduċja tagħna f'Alla, l-omnipotenti, il-xitan ma jista' jagħmlilna xejn. Irreżistuh, sodi fil-fidi billi tafu li l-istess esperjenzi ta' sofferenzi qed ikunu mitmumin fil-fraternità tagħkom fid-dinja. Pietru wkoll ifakkar l-isma' aħna għaddejjin minn dan l-assalt, minn din il-gwerra kontra x-xitan, mhux aħna biss. L-insara kollha, mad-dinja kollha għaddejjin minn dan il-forn tal-afflizzjoni, il-forn tal-prova, biex Alla juri illi aħna ta' bilħaq uliedu għax avolja imħajrin, avolja imġarba biex mis-seduzzjonijiet tax-xitan nibqgħu fermi u lejali lejh. Ix-xitan, l-avversarju tagħna jinqeda b'tattiċi diversi biex jipprova jagħmlilna ħsara. Jista' jinbixna, jimmaltrattana, jiffastidjana, tafu x'ġaralu ġob. Manka l-Apostlu Pawlu jagħtina l-esperjenza tiegħu meta jgħid li minħabba l-kobor eċċessiv tar-rivelazzjonijiet, infatti anke darba Alla rafaw fil-ġenna biex jara x'qed jiġi fil-ġenna. Għalkemm ma kellux permess jgħidilna x'ra u x'sema. Dar rivelazzjonijiet kbar li Alla ta' lill-Apostlu Pawlu. Kellu ħabta li jitkabbar, li jaħseb li hu xi ħaġa speċjali. U allura sabiex ma neżaltax li nnifsi jgħidilna, ingħatat li xewka fil-laħam. Probabbilment xi tip ta' marda, ma jidinix eżattament x'kienet, ma xewka fil-laħam. Meta għandek xewka fil-laħam, kemm tiffastidjak vera? Kemm iddejjek? Ma tkunx tista' tikkonċentra fuq xogħolok. Pawlu bir-raġun talab lil Ġesu, neħjieli, għax ovvjament ma tkun b'saħħtek ħatati iżjed, ħadd tipproduċi iżjed. U frattant, Ġesu qallu l-grazza tiegħi hija biżżejjed għalik. Il għaliex il-qawwa tiegħi tintwera fin-nuqqas ta' saħħtek. Alla jrid li fuq kollox ma nkunux kburin u għalhekk ippermetta lix-xitan. Infatti x-xewka fil-laħam jiddeskriviha messaġġier ta' Satana sejħilha. Messaġġier ta' Satana sabiex timmolestani, sabiex ma neżaltax lil nifsi. Wieħed molestat huwa iffittat. Xi ħadd mhux qed iħallih bi kwietu. Pawlu ċertament baqa' konxju l-isma' matul l-appostolat tiegħi għalkemm jiena nfixkel minn din ix-xewka, tajjeb, il-ħarsa tiegħu baqgħet umli lejn is-sit Ġesu Kristu. Ix-xitan kapaċi wkoll jinfluwenzana moħħna. Dak li nisimgħu, dak li naraw, jinfluwenzana moħħna. Pietru meta sema minn fom Ġesu illi Ġesu kellu jitla' Ġerusalemm u hemmhekk ikun tradut u jispiċċa mislub, Pietru xokja ruħu għallu ma jkun għaddan mulej. Ma Ġesu darfu għallu mur warajja, Satana. Għax inti m'intix taħseb il-ħwejjeġ tal-Alla imma l-ħwejjeġ tal-bnedmin.
qed jirraġuna ta' sempliċi bniedem li kien. Ma kienx qed jara l-pjan talla. U allura hemmhekk Pietru Ġesu qiegħed jgħid li kien influenzat mix-xitan. Anke wkoll ix-xitan istiga lil David biex jagħmel dak ċensiment illi minħabba fih kien hemm il-pesta fil-pajjiż, Alla bagħat il-pesta fil-pajjiż. Tgħidli daqshekk ċensiment, dak iċ-ċensiment illi l-Bibja tgħidilna illi x-xitan webbel lil David. Webblu biex jagħmel dak ċensiment ta' x'forza militari kellu David. U bih kien qed juri illi l-fiduċja tiegħu mhix daqstant falla imma fil-qawwa militari tal-armata tiegħu. Kemm kapaċi xitan jitħaq bina, jinfluenzana. Ix-xitan ukoll iħajjarna biex nadottaw twemmin fals. U din hija l-arma ewlenija tiegħu illi ibellalna l-gideb. Għaliex il-gideb huwa qattil. Il-verità biss li tillibera. Jekk intom tibqgħu fil-verità tiegħi, jgħid Ġesu, imbagħad tkunu ta' bilħaq dix-xibli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità tagħmilkom ħelsien. Mela, ix-xitan jaf illi flok il-verità jekk ibellalna l-gideb, ħajħallina fil-jasar. Pawlu jgħid il-Timotju illi l-Ispirtu jgħid, l-Ispirtu Santu jgħid espliċitament, jgħid fiċ-ċar illi fi żminijiet futuri, u allura da' żminijiet tagħna, ċertament. Xi wħud se jappostataw mill-fidi, mela, ikunu jafu x'tgħallem il-Bibja, għajdu li jeżistux nies bħal dawn illum. Jafu x'tgħallem il-Bibja u jemmnu differenti minnha. Fil-waqt li klejmjaw li l-Bibja nemnuha, fir-realtà jemmnu il-gideb tax-xitan. Jemmnu pereżempju li Marija telet is-sema bir-Ruħ il-Ġisem. Mnejn ġibta din? Hija gidba faħxija illi tnaqqas il-glorja ta' Kristu, illi unikament niżel mis-smewwiet u mbagħad kienu wkoll glorifikat lura fis-smewwiet. Jemmnu illi titpatti għal dnubietek fil-purgatorju, post fittizju ivvintat. Mnejn ġibta din? Qed tnaqqas il-glorja ta' Kristu. Jekk int ħadpatti għal dnubietek mela Kristu ma pattix biżżejjed għad dnubiet kollha tiegħek. U għall-gideb tax-xitan. Il-gideb dak iż-żmien kien il-fatt illi kien hemm nies li qegħdu jgħalmu illi ma tistax tiżżewweġ jekk Alla għamel iż-żwieġ għall-barka tal-bnedmin. Illi raġel wieħed jammar f'patt ma' mara waħda sakemm il-mewt tifridhom u tajt li ma jistgħux jiżżewġu. Wara araw x'ġara fil-Kristjaneżmu, il-ċelibat fost il-qassisin. Biex imbagħad l-immoralità sfaċċata li jkun hemm. Ma dawn jipprojbixxu li wieħed ma jiżżewweġ u jikkmandaw li jastjenu mill-ikel li Alla ħalaq għar-riċeviment b'ringrazzjament minn dawk li jemmnu u jarfu l-verità. Ukoll jivvintaw liġijiet skont kapriċċjhom. Mhumiex sempliċi bnedmin li qegħdin jivvintaw da ix-xitan u wara da kollu biex il-bniedem jemmen l-invenzjonijiet u l-gideb tiegħu. Flok ma nżommu sod mal-kelma talla. Ix-xitan ukoll iġarrabna. Fatt il-Bibja sejħalu it-tentatur, il-ġarrabi, illi jħajrek u jħajrek biex jivvalenak, ma jtikx il-valenu, jtik il-valenu mħallat ma t-sokkor. Tattika tax-xitan. Pawli jgħid fl-ewwel Tessalonkin. Meta ma stajtx nissapporti iżjed, jiena bad ħalli nkun naf dwar il-fidi tagħkom li b'xi mod il-ġarrabi jkun ġarrabkom u t-taħbit tagħna jkun safa inutli. Xi ħaġa li anke narawha llum il-ġurnata, nies illi apparentament ikunu ikkonvertew u qegħdin jgħaddu l-qudiem u x-xitan iġarrabhom. Aħna fl-aħħar mill-aħħar ma nafux minnu vera tal-mulej u minn mhux. Vera? Nilqgħu xulxin bħal aħwa, però x-xitan jridu nassulu il għaliex b'xi mod iġarrabna u jġarrabna bil-ambizzjonijiet egoistiċi tagħna, iġarrabna bis-seduzzjonijiet tad-dinja, juża minn kollox. U t-taħbit tagħna mbagħad jisfa' inutli. Ix-xitan ukoll jimpedina bil-Malti jagħmel narbsaten fir-roti. Kif u x'fatta ma nafux.
Pero Pawlu semmi l-każ tiegħu meta lit-Tessalonikin ftit aktar kmieni jgħidilhom imma aħna l-aħwa. Imċaħdin minnkom għal żmien qasir kellu jaħrab minn Tessalonika minħabba l-persekuzzjoni. Ora kien imċaħħad minnhom. Fil-persuna mhux fil-qalb. Aktar bil-kontra resistejna biex naraw wiċċkom b'xenqa intensa. Għaliex ridna niġu għandkom jien Pawlu kemm il-darba u frattant Satana fi xkilna. Kif u x'fatta ma jidilniex. Imma Pawlu għaraf il-fatt li xtaq jerġa' jmur Tessalonika. U ma rnexxilux kien qed jara l-ħidma tax-xitan, it-tfixkil tiegħu. Issa, liema tiġrib, aħna mdawrin bit-tiġrib, vera? Minn sbieħ il-jum sakemm nerġgħu nagħlqu għajnejna bil-lejl. Mdawrin bit-tiġrib. It-tiġrib hux ġej mix-xitan direttament, jew mill-passjoni tagħna nfusna, jew mis-seduzzjoni tad-dinja ma nafux. Jiġifieri ma jkunx għaqli illi tiġrilek xi ħaġa kera u tajt ix-xitan għamilieli. Għax ma tafx. Il għaliex max-xitan hemm ukoll il-qalb imqarqa fina nfusna. Il-passjonijiet tagħna nfusna u wkoll l-influenza tad-dinja. Id-dinja antikristjana li fiha ikollna ngħixu għalissa. Da kollu li semmejna il-fatt li x-xitan jinbixna, jinfluenzana, jħajjarna, nadottaw twemmin fals, ġarrabna jimpedina, da kollu jesperjenzaw anke l-infidili, anke nies li ma jemnux fi Kristu, ma jemnux il-Vanġelu, jesperjenzaw ukoll xi ftit jew wisq. Id-differenza maġġura bejna li aħna u li tissaltna u dawk li għadhom barra hija din. Ix-xitan lilna ma setax, ma kienx kapaċi iżomna skjavi tiegħu. Kristu rabtu fl-każ u biex jakkwistana għalih innifsu. Pawlu jgħid illi Alla jagħti l-indiema biex naslu għat-tarif tal-verità. U issa ġejna f'sensina fejn qabel konna qisna fin-nies fis-sakra ma nafux fejn qegħdin. Issa ġejna f'sensina u ħrabna min-nassa tax-xitan wara li konna maqbudin minnu ħalli nagħmlu r-rieda ta' Alla il-Missier. Darba konna fil-nassa issa illiberati. Dik ix-xitan ma kienx kapaċi iżomna skjavi tiegħu. U ħaġa oħra importanti li x-xitan jew id-demonji tiegħu, l-ispirit imnizza, ma jistgħux jipposseduna. Illa xi ġimgħa d-dieħla Alla jrid ħanitkellmu dwar il-possediment ta' nies ippossessati biex jagħtel. Naħseb qatt ma tkellimna fuq din. Ix-xitan ma jistax jippossedina tafu l-għala għax diġà ninsabu possessati. L-Ispiritu Santu ippossedina għamilna tiegħu. Għamilna tempju tiegħu. U t-tempju tal-Alla huwa nadif u qaddis. Ma tafux, jgħidilna Pawlu li intom infuskom tempju tal-Alla u li l-Ispiritu tal-Alla jammar fikom. Tistgħu timmaġinaw il-tempju tal-Ispiritu Santu illi fih hemm ukoll ix-xitan jew xi demonju imniġġes. Kif għadna fil-bidu, akbar u dak li hemm fikom minn dak li hemm fid-dinja. Jekk xi ħadd jiddistruġġi t-tempju tal-Alla, Alla tiddistruġġi għax it-tempju tal-Alla huwa qaddis. Huwa qaddis u hija inkonċepibbli. Ma tistax timmaġina tempju qaddis illi fih jammar ix-xitan jew id-demonji. Minħabba l-intħil grazzjuż tal-Alla fuqna, ħanarġa' nafferma aħna aktar minn konkwistaturi. Aħna rebbieħa permezz ta' Kristu. Pawlu kemm il-darba bħalli kieku jieqaf u jitenna f'dan il-fatt. Jifraħ f'dan il-fatt. Darba u jikteb lill-Korinti qal imma grazzi lill-Alla li dejjem imexxina trionfanti fi Kristu. Dejjem. Mhux il-biċċa l-kbira, dejjem u bla falliment. Aħna qisna purċissjoni ta' dak il-ġeneral Ruman illi wara t-taqbida, wara l-battalja, jimur lura Ruma, f'purċissjoni, kulħadd iċabċablu u għaddablu l-wart kif kienu ħobbu jagħmlu,
u wara purċissjoni ta' skjavi li hu rebaħ fil-battalja. U aħna l-iskjavi ta' Kristu. Ma x'unuru li kemm huwa aħjar li tkun skjav ta' Kristu milli l-sir tax-xitan. Alla dejjem imexxina trionfanti fi Kristu. Permezz tagħna jimmanifesta l-aroma il-fwieħa tat-tarif tiegħu f'kull post. Kull fejn morru ħanġorru magħna l-Evanġelju biex inwassluh bħala bxara ta' tama lil ħaddieħor. U dan l-atteġġament tiegħek importanti illi aħna naraw li nafusna, nqisu li nafusna bħala rebbieħa. Ma jfissirx li r-rebħa ingawduha awtomatikament. Aħna rebbieħa, imma ma jfissirx illi ipso facto awtomatikament se ingawdu r-rebħa illi Alla tagħna. Alla jfornina u jagħtina armatura. Mela bħala soldati fit-taqbida, tajjeb is-soldat ma jmux bil-shorts u t-t-shirt tal-gwerra, vera? Kif imur armat. Mill-qorrija ta' rasu, saqajh, fornut b'armatura biex ikun jista' jilqa' kontra l-attakki tal-għadu. U Alla fornina u jagħtina din l-armatura. Imma aħna obbligati li din l-armatura nilbsuha u nkunu nafu nużawha sewwa. Jekk ix-xef fil-kċina jkollu ħafna skieken. Titgħallem tużhom skont ix-xejp tagħhom u kollox. Jekk titlaqhom f'idejn tifel, x'ħajamel? Ħajkorri bihom. Għaliex? Għax huma armi tajbin imma ma jafx iżhom. Alla tagħna l-armatura u dik l-armatura rridu nilbsuha u nibqgħu lebsin bija, immorru nordu kuljum bija, spiritualment qatt ma nistgħu nilbsu l-piġama. Rridu nibqgħu bl-armatura la darba l-bisnija mal-konverżjoni tagħna, rridu nibqgħu lebsin bija. U kull ma jmur nitalmu nużawha b'mod effettiv. Mela, fit-taqbida tagħna kontra l-ispirit imnizza x-xitan u l-anġil tiegħu, aħna nieqfu fuq ir-rebħa maqluwa u garantita lilna minn Sidna Ġesu Kristu. Aħna niġġieldu mir-rebħa, mhux niġġieldu għar-rebħa. Ftakru illi qisna logħba ċess tajjeb illi ġejna f'dik il-pożizzjoni illi ż-żewġ plejers jafu illi A ħajirbaħ u B se jitlef. Tifhem. Imma B għafolli ħajitlef jibqa' jilgħab. Ma anke jekk jagħmel l-aħjar mossi sal-aħħar, xorta waħda jitlef. Imbasta l-ewwel wieħed jibqa' jilgħab sa tmiem. U dik hija l-pożizzjoni tagħna. Kristu rebaħlu x-xitan, ix-xitan qiegħed fil-proċess illi mis-sentenza li ngħatat fuq il-Kalvarju, sentenza ta' ġudizzju ta' kundanna, issa jinsab fil-proċess li ħajjinxteħed għad pitada fl-għadira tan-nar taħraq bil-kubrit. Ġifieri dak tmiem tiegħu jafu u allura il-ftit ħin li fadallu irid ikompli jiġġieled sa tmiem. Avolja huwa tellif. Mela, kemm il-darba l-Bibja? Pawlu fl-ittri tiegħu tal-inqas f'ħamsa minnhom isemmi l-armatura illi aħna ipenġina bħala soldati u soldati fornuti equipped biex nkunu kapaċi niġġieldu. Ir-riżorsi militari illi ingħatawna. L-ewwel Tessalonika 5 pereżempju jgħidilna la darba aħna nappartinu għal-jum, ġifieri aħna u li tid-dawl, aħna ninsabu fis-salta talla, ħankunu sobri billi il-bisna qed jassumi li kull Kristjan li bisa din. Il-bisna il-korazza tal-fidu u tal-imħabba u bħala elmu it-tama tas-salvazzjoni. Lil-Korintin jgħidilhom illi u sħabu il-ġlieda kienu jiġġilduha bil-kelma tal-verità, fis-seta talla, bl-armi tal-ġustizzja, fix-xelluk u fil-lemin. Iġifieri qegħdin nużaw ir-riżorsi kollha li tagħna Alla. Lil Timotju
sieħbu, kollega tiegħu jgħidu sofri id-dbatija miegħi bħala soldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. Għandek mentalità militari bħala Kristjan. Kif totlek innifsek bħala xalata, bħala fenna fjena, bħalli kieku muxejn, jew għandek moħħok iffukat fuq il-gwerra. Soldat tajjeb, soldat ħażin, soldat traditur, soldat najxu, bezzieħ, soldat li preferi jqgħod fil-kamp milli imur jaffronta l-għadu. Sofri l-batija tiegħek bħala soldat tajjeb huwa dixxiplinat. Jiġifieri bħala Kristjani il-Bibja ma naqrajiex kuljum jew meta għandi aptit. Ħataqra b'dixxiplina. Ħatitlob b'dixxiplina. Għafu li għandek rasek tuġak. Vera? Il-soldat tajjeb għandu qassa kontinwa. Qassa kontinwa. Jibqa fuq l-allert. Jitċaħħad mill-kumdetajiet normali. Aħna li vera? Imma timmaġinaw il-gwerra li hemm fl-Ukrajina bħalissa. Il-soldati jitċaħdu mill-kumdetajiet qegħdin isofru bart trement. Ħmieġ fuqhom. Ġerħa li forsi qasbiż dewewa. U wkoll soldat tajjeb jitħarreġ fl-użu tal-armamenti tiegħu. Jitħarreġ, ikun ittrenjat biex jużhom tajjeb. Fuq kollox huwa leali lill-kmandant tiegħu. Mhux jagħmel li jfettillu, mhux jagħmel dak li jgħidlu moħħu, imma jirċievi l-ordni mingħand il-kmandant. Rridu nidraw bħala soldati li ma nimxux fuq l-emozzjonijiet tagħna jew fuq ċirkostanzi qiebsa li qegħdin niffaċċjaw, imma il-ħajja tagħna tkun diretta mill-kmand ta' Kristu. Il-kmand ta' Kristu fuqna. Pawl il-Timotju wkoll jgħidu din l-istruzzjoni nikkommetti lilek ibni Timotju skont il-profezziji madu din darba dwarek sabiex bihom tiġġieled il-ġlieda tajba. Kull ġlied huwa ħażin. Kull ġlied huwa ħażin. Ġlied bejn koppji, ġlied politiku, ġlied ta' gwerer, imma hemm ġlieda li hija tajba, waħda. Il-ġlieda tagħna kontra x-xitan. Tertuljan fis-seklu 2 jgħid il-paċi tagħna huwa gwerra max-xitan. Ifhmuha. Il-paċi tagħna huwa gwerra max-xitan. Dik hija l-ġlieda tajba li jridu niġġieldu fil-waqt li żomm il-fidi u kuxjenza tajba. Pawlu qal qed tiġġieled żomm il-fidi. U qed attent x'temmen, qis li dak li temmen u hemm meħud direttament minn dak li Alla ispira fil-kelma mqazza tiegħu. Kun naf x'temmen u taqax f'kompromessi, żomm kuxjenza tajba, tħallix il-kuxjenza tiegħek minn ġurnata oħra tkiddek minħabba kwalunkwe kwistjoni. Irriżolvi dik il-kwistjoni. Itlob maħfra lil Alla. Il-Korintin ukoll Pawlu jgħidilhom l-armi tal-gwerrar tagħna. Qed jaġi fakkarna illi nsabu fil-gwerra. L-armi tagħna mhumiex karnali. Mhumiex sejf tal-azzar illi bieħa noqtlu n-nies fl-aħħar mill-aħħar l-għadu tagħna. Hemm nies li huma għadu tagħna, aħna rridu nkunu paċi magħhom, imma huma ma jridux, għallu huma għadewa tagħna. Però l-għadu reali tagħna u x-xitan u l-anġli ħżiena tiegħu. Li gwerrar tagħna mhux karnali iżda setanin balla għat twaqqih ta' fortizzi. Huwa fortizzi f'Malta xi jingħelbu. Kemm hawn ideoloġiji, folots, sekularizmu sfrenat, materjaliżmu, n-nies qegħdin jgħixu għal pjaċir. Iffissat fuq dak li huwa għaddieni. Ta' ftit snin jgħaddi. Imma l-armi tagħna huma setanin balla għat-twaqqih tal-fortizzi. Allura rridu nkunu armati bil-verità bix-xandir tal-Evanġelu bit-talb bl-ubbidjenza tagħna. Lir-Rumani Pawlu wkoll jgħid il-lejl avvanza. Se da qalu 2000 sen ilu. Għalilhom diġà il-lejl avvanza, ħseb wara llum. Kemm avvanza iżjed u l-jum qorob x'jumu? Il-jum tar-ritorn glorjuż tas-Sultan ta' Slatin, ta' Sit is-Sidien biex jiġborna fiħdanu.
biex nkunu s-saltna dejjema tiegħu. Il-jum qorab ħanarmu mela l-opri tad-dlam u ħanilbsu l-armi tad-dawl, l-armi tal-qdusija, l-armi tal-ġustizzja, l-armi tas-sewwa. Inta raw li Pawlu kemm il-darba jikteb qed jikteb isemmi jew jalludi għal din il-battalja, din il-ġlieda li fija ninsabu involuti, irridu ma rridux. Però f'pass wieħed, il-pass li qrajna dal-għodu, Efesin 6, Pawlu jatina id-deskrizzjoni sħiħa tal-armata, tal-armatura. Sħiħa. U allura ħaqna li niċċekkjaw daqsxejn. Il għaliex jgħidilna darbtejn, ilbsu l-armatura sħiħa talla. Tifhem? U l-mistoqsija hija, allura x'inhi, fiex tikkonsisti, f'kemm il-biċċa tikkonsisti l-armatura? U Pawlu jagħmlilna l-ikbar pjaċir jgħidilna din l-armatura ra. Iċċekkjaw li vera ilbistu kull biċċa. Għax altrimenti nkunu vulnerabbli għall-attekki tax-xitan. Ilbsu l-armatura sħiħa talla, l-panoplija. Pan bil-Grik fisser kollha, jew kollox. U ħoblos fisser armi. Mela, l-armatura sħiħa. Importanti. Il għaliex inkunu allura qegħdin nikkompromettu ruħna. Fl-ingaġġ tagħna kontra l-għadu ħanqogħdu b'seba' għajnejn, iva. B'seba' għajnejn biex xejn ma jkun nieqes jew difettus fl-armatura tagħna. Alla qed jgħidilna nara, tajtkom ir-rebħa u nixtieqkom li tkomplu fir-rebħa billi tilbsu u tużaw sewwa l-armatura illi jiena tajtkom. U allura ejjew naraw, ilbsu l-armatura sieħa talla ħalli tkunu kapaċi tieqfu fermi kontra l-istrattaġemmi tax-xitan. Mingħajr l-armatura allura maħniex kapaċi. Bħalli kieku tarbija ħarġet tiġġielet kontra ġgant. Mhix ħatirbaħ. Għaliex id-differenza hija tant kbira, m'hemmx kombatt. Imma bl-armatura nkunu kapaċi nieqfu fermi kontra l-istrataġemmi tax-xitan. Għax it-taqtija tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam. Taħsibx li l-ġar tiegħek jew it-tija jew ommok mhux dak huma l-edewwa tiegħek. Għalkemm jieħduha kontrik u jipprova fixkluk. Imma it-taqtija tagħna mhix kontra l-laħam u d-demm, iżda kontra l-ħakkiema, l-awtoritajiet, il-potentati dinja ta' dad-dlam preżenti fi kliem ieħor l-anġli ħżiena, id-demoni. It-taqtija tagħna hija kontra l-forzi spiritwali tal-ħażen fl-imkejjen smewwitin minħabba fek jerġa' jirrepetija. Ħudu l-armatura sħiħa Alla. Pawlu qisu qed inkwetat illi l-ewwel darba ma nisimgħux wara jirrepeti ruħu. Ħuduha din l-armatura sabiex tkunu kapaċi tirreżistu fil-jum il-ħażin. U wara li tkunu għamiltu kollox, tieqfu fis-sod. Tibqgħu rebbieħa. Iqfu fermi mela billi u ħajbda jsemmiha. L-ewwel nett. Meta ħaġa tissemma l-ewwel ħaġa normalment hija importanti ħafna vera? Bħal beatitudnijiet li Ġesu qal. L-ewwel wieħed huwa ċertament iżgħet importanti, imberkin li foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna smewed. Hija bażika għal ħajja Kristjana kollha kemm hi. Iqfu fermi mela billi tħażmu ġenbejkom bil-verità. Is-soldat Ruman kien ikollu dan iċ-ċinturin wiesa tal-ġild hekk li jibsu biex l-armatura tiegħu ma tiċċaqlax, ma tiżżarmax. U il-ġenbejna jridu jkunu imħażmin jew mdawrin bil-verità. Għaliex bil-verità? Għaliex inti tista' tkun sinċier u entusjast u għandek ħafna enerġija biex tiġġieled u jekk inti però qiegħed temmen blajt il-gideb tax-xitan. Fuq li ma naħa tiġġieled. Fuq li ma naħa tiġġieled. Qed tiġi fuq naħa telliefa. Għax Alla biss u Alla tal-verità. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni ilbsu il-korazza tal-ġustizzja. Din il-parti hawnhekk kienet tkun tal-metall, imdawra biex tibdefendi l-organi vitali tal-ġisem. Ilbsu l-korazza tal-ġustizzja. Il-ġustizzja lejxin tajjeb. Law net il-ġustizzja li Ġesu libbisna bija biex aħna nidru issa quddiem Alla perfetti u ġusti qudiemu.
Imma wkoll dik il-ġustizzja fejn xin tajjeb minn ġurnata għall-oħra. Irridu nkunu ajjura biex nżommu mixja konsistenti ta' kuljum fil-modija id-dejqa illi twassal għal-ħajja. Imbagħad ukoll xiddu is-saqajn bil-preparazzjoni tal-Evanġelju taslim. Kull fejn tmorru Pawlu qed jgħidilna, ħudu magħkom l-Evanġelju biex nippritkaw lilna nfusna. Jien irid nippritka l-Evanġelju lil nnifsi. Tinfakkar li nnifsi li jien maħfur, jien ġustifikat quddiem Alla. U wkoll lil ħaddieħor. X'biċċa armatura importanti. Ma kollox ħudu t-tarka tal-fidi. It-tarka tal-fidi li bija tkunu kapaċi titfu l-vleġġeġ li mqabdin kollha tal-ħażin. Il-xitan u għapenġu bħalli kiku għed jisparanna l-vleġġeġ imqabdin kienu nagħmluhom il-qatran u tuhom in-nar biex dak li jkun jekk ħatoltok dik il-vleġġa diżastru. Pawlu qed jgħidilna użaw il-fidi, ħadmu l-fidi tagħkom, afdaw falla omnipotenti, mhux fikom infuskom, mhux fis-sensibilità fir-raġunament fals tagħkom. It-tarka tal-fidi u għabdu l-elmu tas-salvazzjoni. L-elmu ir-ras, l-iktar parti importanti tal-ġisem. Irrid tkun mottija bis-salvazzjoni. Perswas ċertissimu illi inti salv. Illi inti Kristu ġibdek lejh. Tak il-maħfra. Għamlek werriet miegħu għall-eternità. L-elmu tas-salvazzjoni. U s-sejf tal-Ispirtu li hu l-kelma tal-Alla. Meta x-xitan jew id-dinja, jew il-passjonijiet ħżiena tiegħi iwebluni biex nagħżel id-dnub flok nibqa' fidil lejn l-mgħallem tiegħi, irid nuża s-sejf tal-Ispirtu. Is-sejf tal-Ispirtu illi Ġesu uża meta kien imġarrab mix-xitan fid-deżert. 40 jum sajjem debboli fil-ġisem u x-xitan rasaq fuqu. U beda jirraġuna miegħu, jekk inti bin Alla. Orta dal-ħobs, dal-ġebel isir ħobs. Ir-raġunament fals. U Ġesu kif kull darba kif wieġbu. U miktub. U jikkwatalu bid-Deuteronomju. It-tien waħda. Ix-xitan jerġa' jekk inti tixtaħu qudiemi, ara, s-salt nitkolla tad-dinja nagħtihomlok. U miktub. U jerġa' jġarbu. U miktub. Meta nkun kapaċi nużaw. Issa il-Bibja kif ħad tkun kapaċi tuża? Mhux billi tkun tafa. Mhux billi tkun tafa. Billi qiegħda rrekordjata fuq pendrive u ma tismaħkiex, ma tirreflettix fuqha u ma titkobx fuqha. Għandek sejf imsaddat. Trid tkun fik il-Bibja. Titaxxaq fiha kif rajna jumejn ilu. Illi wieħed jaħbi l-kelma bħalli kieku hija teżor ġo fih. Mela, ħudu s-sejf tal-Ispirtu li hija l-kelma tal-Alla. U ovvjament permezz ta' kull talb u petizzjoni. Pawlu jagħlaq il-panoplija l-armatura sieħa billi jgħidilna itolbu. Kontinwament avviċinaw l-Alla fit-talb tagħkom. Għattilkom illi l-awturi kollha ta' tlabbat ġdid huma konxi ħafna ta' dil-battalja. Ġagbu pereżempju ieħor fejn jgħid f'kapitlu 4 vers 6. Jgħid Alla jagħti aktar grazzja. Tħossok maħxex, tħossok dajef, tħossok isek tittirtira ġotora tal-lavorju. Alla jagħtik aktar grazzja, tibżax. Għadda stant jgħid Alla joppon lis-supervi imma jagħti grazzja lill-umli. Mela, is-sottomettu irwieħkom għal Alla, irreżistu lix-xitan u se jaħrab minnkom. Kif għamel ma' Ġesu? Meta Ġesu kull darba u miktub, jgħidilna l-xitan warrab minnu sa żmien opportun. Meta ra dik ir-reżistenza, m'għandekx ċans. Bil-kelma tal-Alla m'għandekx ċans. Ix-xitan warrab, imbagħad reġa' sab l-opportunità biex jerġa' jġarbu kemm il-darba, permezz ta' Pietru pereżempju. Permezz tas-saċerdoti li meta raħ mislub, bdew iċċikaw inżel minn hemmhekk jekk inti bin Alla. Ġestu kien imġarrab matul ħajtu kollha. Kull darba u miktub, anke fuq is-salib. Kif iġġieled bil-kelma tal-Alla. Jikkwota,
jitloba lill-Alla. Alla tiegħi għalfejn abbandonajtni. Il-kelma tal-Alla kienet fih tipproteġih. Ġabu l-istess ħaġa jidilna irreżistuh lix-xitan u hu se jaħrab minnkom qorbu li Alla u se joqrob lejkom. Natfu jdejkom id-dinbin. Saffu qlubkom imħuh doppji. X'qed jgħidilna ġabu hawnhekk? Qed jagħtina twissija solenni u istruzzjoni quddiem dal-periklu li aħna rridu nevitaw bħal-pesta. L-ewwel nett, immortifika jew oqtol is-supervja u l-gburija ġo fik. Kif tista' tissapporti tgħid li inti dixxiplu ta' Ġesu l-Manswet u l-umli meta qalbek hija mlija gburija. Meta taħseb li d-dinja tirrivolvi dwarek. L-ewwel ħaġa ġagbu jgħidilna Alla jopponi lis-supervi imma jagħti grazza lill-umli. Il-dak li jaf postu qudiem Alla u jaraf illi huwa dajef u ma jiswa xejn, Alla jagħtih grazzja, isaħħu, jaqawwih. Imbagħad ukoll jridu nevitaw bħal-pesta l-insubordinazzjoni sfaċċata lejn il-mulej. Kultant aħna insubordinati. Nibqgħu nagħmlu fattina. Nafu x'qed tgħid il-Bibja, nafuha anke bil-kapitlu u l-vers. U tibqa' tikdeb. U tibqa' titkellem pastas. Id-dnub ma naħdux bis-serjetà li jxraqlu. Insubordinati. Għalhekk ġabu jgħidilna issottomettu rruħkom għal Alla, kunu taħtu u s-sovran. Aħna il-qaddejja tiegħu. It-tielet, ippreferi l-kelma stabbli u żgura tal-Alla mill-insinuazzjonijiet u n-nofs veritajiet li jippreżentalek ix-xitan. Irreżistu l-xitan. U se jaħrab minnkom. Irreżistuh. Jista' jiġi bil-tentazzjoni tiegħu, sugar coated, kif jafu irreżistuh. Irreżistuh. Taqgħu xalih. Fil-preżenza tal-Alla hemm il-milja tal-ferħ qudiemu hemm għax għal dejjem. Tista' tippreferi għad oħra aħjar minn hekk le. Ħaġa oħra jidina ġagbu, qis li l-andament tiegħek minn ġurnata l-oħra ma jkunx mixja laxka u mbeda mill-mulej. Ħafna Kristjani ma nafx il-għala. Jippreferu jisom iridu jgawdu lid-dinja u jridu jgawdu s-saltna tal-Alla fl-istess ħin. Bla sens. Jgħixu mbedin. Ġagbu jidina qorbu li Alla. Alla huwa disponibbli. Alla jrid ħaddanna miegħu, jipproteġina. Salmu 91 min jammar għad-del tal-għoli se jgħix fil-protezzjoni tal-Omnipotenti. Qorbu li Alla u joqrob lejkom. Ukoll in-nuqqas tandima rridu nħarbu għan-nuqqas tandima. Jekk inti kommettejt nubar waqgħid, okay, waqgħid. Indem. David jagħtina lezzjoni, David kien stinat. Bħalna. U baqa jaħbid dnub u qalbu tertqet. L-għadam tiegħu sar isu jellyfish. Ma kien fadallu ebda saħħa. Għarġ il-kuxjenza tiegħu kienet tkiddu minn ġurnata għall-oħra wara l-adulteru tiegħu. Ma nistgħux ngħixu fin-nuqqas tandima ġagbu jgħidilna natfu idejkom midinbin. Qed ikellem mill-insara. Midinbin. Għax kif inġibu ruħna ħafna drabi. Hemm differenza bejna u l-infidilja barra. Natfu jdejkom ja midinbin. Jiena l-istudenti tiegħi kultant kun qed jagħmlu xi biċċa pittur hekk. U narhom idejhom ċabsin kollha seba'. U ngħidulhom iqaf. Mur aħsal idejk u mbagħad kompli. U le ħad tifhem. Wara minuta tnejn ser ċabsit l-karta. Idejk maħmuġa. Kull ma ħadd mitt idejk għalih se jitħammeġ. Natfu jdejkom jagħmel inbin. Ukoll ġagbu jidilna tittollerax kwalunkwe forma jew apparenza ta' dnub fik. Jidħol ġewwa sa saffu qlubkom. Saffu qlubkom. Den hija wkoll parti mill-armatura li nilbsu kontra x-xitan. Saffu qlubkom, tittasses qalbek, tittara ix maħmuġa jew imnizza. L-intenzjonijiet tagħna għalfejn qed niġi l-Knisja. Għalfejn l-intenzjoni, l-għan tiegħek, il-motiv tiegħek x'inhu? Huwa sinċir
u onest, jew qed timxi b'ipokrizija. Biex toġob jew minnek timpressjona lin-nies. L-aħħar ħaġa għaraf illi l-indeċiżjoni hija għattiera li inti ma tkunx deċiż. Ma tafx xi trid. Trid tkun Kristjan imma tibqa' tittollera d-dnub u tagħmilha ma' kumpanija xejdi. U taf illi l-bniedem imbierek ta' Salm wieħed huwa dak illi ma jimxix fit-traqat ta' ħsiena. Lanqas jieqa fejn jqogħdu l-midinbin, lanqas ipoġġi fejn jqogħdu żebblieħa. Tafu u kważi tafu bl-amment u tibqa' moħħ u moħħ. Trid toġob il-Alla, tittingwalaw wkoll max-xitan għalala. Għax qegħdin ngħixu f'dinja ħażina mhux hekk. Ningwalaw daqsxejn ma' kulħadd. Ġabbu jgħidilna, intom imħuħ doppji. Imħuħ doppji. Bil-Malti ngħidu qed tittoġob l-Alla u x-xitan. Qiegħed tkun qed tikteb ċertifikat ta' falliment, ara kemm ngħidilkom li l-Kristjan huwa rebbieħ u jiġġieled mir-rebħa. Alla jrid jinqeda, jogħġbu jinqeda billi nużaw ir-riżorsi kollha illi hu tagħna. Biex bekk aħna nuru bħal Ġobb. Ix-xitan qal lill-Alla, ħudlu kollox, saħħtu u l-proprjetà tiegħu u l-familja tiegħu u jisħtek f'wiċċek, Ġobb. Mhux bil-fors dan li inti għamiltu kollox, zombor tajtu kollox, ħudhomlu u jistek wiċċek. Alla permetta li Ġobb ikun imġarrab u Ġobb baqa' fidil li Alla. Eri ħriġt minn ġu fommi, eri se nerġa' mmur, il-mulej tagħnu l-mulej ħadli, ma jimpurtax. Għaliex? Għax l-iktar ħaġa imprezzabbli li jien għandi fil-ħajja hija r-relazzjoni tiegħi mal-Alla, ikun imbierek dejjem li sen tal-mulej. U dak li Alla jrid jagħti prova, jagħti evidenza quddiem id-dinja kollha li aħna nħobbuh għax denju tal-imħabba tagħna. Denju tal-imħabba ta' xu Alla. Għax hu l-ħalliq tagħna. Għax huwa l-gvernatur fuq ruħna u ġisimna. Għax hu l-ħabbej tagħna. Aħna nħobbuh għax hu ħabna l-ewwel. U ħabbuh daħjin nixxina nagħmluh billi niddependu fuq il-grazzja tiegħu, il-grazzja tiegħu. Li Alla jsostnina. E finalment kunu fortifikati fis-sit u fis-saħħa potenti tiegħu. Mhux fis-saħħa fiżika tagħna, fir-riżoluzzjonijiet tagħna. Pawlu qal kollox niflaħ nagħmel permezz ta' Kristu li fortifikani, Kristu li qawwini. Lil Timotew jgħidu int mal-ibni kun setan fil-grazzja għal darba oħra. Setan fil-grazzja li fi Kristu Ġesu. U ġalbu jgħidilna Alla jagħti grazzja, Alla jagħti aktar grazzja. E kif aħna nitolbuh, e kif aħna navviċinawh, nersqu lejh, Alla jagħtina aktar grazzja. U il-grazzja tkun is-salvagwardja, il-ħassa tagħna, il-qawwa tagħna biex l-xitan naraw disfattist qudiemna u aħna rebbieħa ma' Kristu Ġesu. Amen.